Matul Ġunju u Awwissu ta' din is-sena, pajjiżna rreġistra l-ogħla żieda fil-jieli li qattu turisti fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ skont ċifri maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. F'din l-istatistika ħareġ kif pajjiżna rreġistra żieda ta' kważi 120% meta mqabbel mal-2020 is-sena tal-pandemija. Dan hekk kif bejn Ġunju u Awwissu tas-sena l-oħra, it-turisti f'Malta għattu iżjed minn 830,000 lejl, waqt li fl-istess perjodu din is-sena it-turisti għattu aktar minn 1,800,000 lejl. Dan ifisser differenza ta' ftit aktar minn 970,000 lejl. F'din l-istatistika Malta ġiet segwita minn Spanja u l-Greċja li bħal Malta wkoll huma pajjiżi Mediterrani u huma postijiet turistiċi. Kull pajjiż fl-Unjoni Ewropea ra żieda fit-turisti din is-sena meta mqabbel mas-sena ta' qabel ajra l-Latvja. F'dan tal-aħħar kien hemm nuqqas ta' 16%. Dwar din l-istatistika, One News kellem mal-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo fejn stostna kif il-Gvern kien ta' spalla f'dan iż-żmien hekk kif intefqu 20 miljun euro fil-pjan tal-kupru tas-settur turistiku, dan apparti l-investiment fil-COVID Weight Supplement u l-iskema tal-vouchers. Ikompli juri li l-investiment li din nagħmlu fil-pjan tal-kupru għas-settur tat-turiżmu ta' pajjiżna qiegħed iħalli l-frott. Tant kemm hu hekk illi r-riżultati ta' pajjiżna huma 6 darbiet aħjar mill-medja Ewropea. Dan kollu juru kif l-irkupru tas-settur turistiku għadu għaddej, tant illi f'Settembru u Ottubru kellna l-aħjar ammont ta' wasliet f'pajjiżna għal matul din is-sena. U issa xogħolna huwa li naraw li nkomplu nsostnu daw il-wasliet f'pajjiżna għal żmien il-milied.